Huwa inutli li l-ekonomija ta' pajjiżna tikber jekk il-ġid ma jasalx għand in-nies u jkun għad fadlilna n-nies jitkarbu għal post tal-housing. Din mhijiex dikjarazzjoni tal-Oppożizzjoni iżda tas-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri b'reazzjoni għal rapporti mimlija twissijiet ippubblikati mill-Fond Monetarju Internazzjonali u l-Kummissjoni Ewropea. Fost oħrajn ir-rapport tal-IMF jiddikjara li l-Gvern irid jagħmel aktar biex inaqqas ir-rata tal-istudenti li jħallu l-iskola kmieni kif ukoll biex inaqqas il-faqar. Ovvjament, aħna nut li nkabru l-ekonomija jekk imbagħad din l-ekonomija ma tkunx qed tasal għand in-nies. Aħna dejjem qed ngħidu prosperità, ġifieri li aħna nwasslu dan il-growth iktar għand in-nies. Wasanna u żgur li le. Dawn ir-rapporti li ħarġu biss ftit sigħat bogħod minn xulxin jinnutaw ukoll li għalkemm pajjiżna qed jara ammont kbir ta' bini u żvilupp għad għandna persuni jgħixu barra fit-triq. Wasanna żgur li le. Dimment li jkollok nies jittalbu għal housing ifisser li ma wasalx. Bil-Gvern Laburista li għadu ma benix appartament wieħed fl-aħħar 6 snin, riċerka li saret fl-aħħar xhur turi li bħalissa f'Malta għall-inqas dawk li l-awtoritajiet jafu bihom hawn 300 jgħixu f'karozza u 27 persuna li qed jgħixu barra fit-triq. Magħhom jiżdiedu mijiet li jgħixu f'garaxxijiet. Il-problema tant kibret li minkejja li l-YMCA tista' toffri saqaf għal 30 persuna ta' kuljum qed ikollhom ukoll 5 talbiet oħra li jispiċċaw jirrifjutaw. Dan apparti li joffru servizzi ta' ikel, ħwejjeġ u terapija lil persuni fil-bżonn u li ma jaffordjawhomx.